Il-korruzzjoni kemm dik ipprovata kif ukoll dik allegata terri s-sinsla tad-demokrazija u tgerrex lejn min ikun jixtieq jipparteċipa fil-ħajja pubblika u politika. Messaġġ b'saħħtu li twassal mill-President tar-Repubblika George Vella fid-diskors tiegħu f'Jum ir-Repubblika. Diskors li għalih attendew l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg, akkumpanjat mis-Sinjura tiegħu Elmeri Gregg, Presidenti Emeriti tar-Repubblika, il-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Fid-diskors tiegħu li huwa l-aħħar wieħed ta' George Vella fil-karga tiegħu ta' President huwa kien ċar dwar l-impatt li qed tħalli l-korruzzjoni fuq is-soċjetà tagħna. Dan fil-waqt li ma naqas li jitkellem dwar il-problema kbira ta' traffiku li qed jaffaċċja pajjiżna, fejn aċċenna li sfortunatament għadha ma nstabilx soluzzjoni sabiex tittaffa din il-problema li qed taffettwa lil kulħadd. Min barra l-kwantità ta' kostruzzjoni u d-densità tal-popolazzjoni pajjiżna qed jiffaċċja wkoll il-problema tat traffiku. Li minkejja l-miljuni kbar minn fuqha biex jiġu żviluppati l-infrastruttura fit-toroq, sfortunatament xorta għadha ma nstabilx soluzzjoni aħħarija għad-diffikultajiet u d-dewmien li jesperjenzaw kuljum fit-toroq tagħna. George Vella tkellem b'mod ċar ukoll dwar l-isfidi ambjentali qed jaffaċċja pajjiżna u kif dawn se jħallu effett fuq il-ġenerazzjonijiet futuri. Din mhi sfida żgħira, imma sfida literalment eżistenzjali. Diġà qegħdin naraw l-effetti tagħha u rridu nagħmlu l-almu tagħna kollu jekk ma rridux li ftit żmien għexieren ta' snin minn issa nibdew nġorru l-konsegwenzi ta' għamilna. U brabta mal-ambjent il-President semma wkoll il-kostruzzjoni li qed toħnoq partijiet kbar mill-ispazju ħodor li għad fadal. Ħasra li minkejja twissijiet mill-kwartieri differenti matul dawn l-aħħar snin, il-kostruzzjoni xorta baqgħet għaddejja toħnoq partijiet kbar mill-ispazji limitati li fadlinna. Aktar kontrolli u aktar ħarsien tar-regolamenti li diġà jeżistu jgħinu mhux ftit biex insalvaw dak li fadal. Huwa semma wkoll iż-żieda fil-popolazzjoni li qed jaffaċċja pajjiżna fejn proprju huwa staqsa x'inhu l-futur ta' pajjiżna f'dan ir-rigward. Se nkomplu nżidu l-barranin fostna biex nkomplu nżidu l-prodott gross domestiku? Jew se nsibu mezz kif nipproduċu prodotti u nagħtu servizzi li jkollhom valur ogħla u għalhekk inżidu l-prodott gross domestiku minn ma jkollna bżonn inżidu l-ħaddiema. Fid-diskors tiegħu George Vella tkellem dwar kemm huwa importanti li jkunu msaħħa l-istrutturi kostituzzjonali kollha li jagħtu wens u serħan il-moħħ filwaqt li titwettaq ġustizzja kull fejn ikun ippruvat li sar nuqqas. Bħalma semmejt il-każ ta' Sinjura Daphne Caruana Galizia fl-ewwel diskors tiegħi, hekk ukoll ħassejt li f'dan id-diskors inħeġġeġ biex dak li fadal isir dan il-każ biex jingħalaq il-kapitlu ġudizzjarju isir mill-aktar fis biex kull min kien responsabbli jitħallas ta' emilu. Diskorsi li ta' importanza kbira li l-edukazzjoni u l-żgħażagħ, hekk kif fi kliem George Vella stess iż-żgħażagħ huma l-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Ma naqasx li l-President ta' Malta jkundanna qtil ta' nies innoċenti fil-konflitti għaddejjin bħalissa kemm fl-Ukrajna kif ukoll fil-medda ta' Gaza. Matul dan il-jum pajjiżna jiċċelebra l-ġurnata fejn Malta ma baqgħetx taħt ir-renju ta' Reġina Elizabeth Tattini u minflok inħatar l-ewwel President ta' Malta Repubblika, Ser Anthony Mamo. Jum ir-Repubblika beda bil-parata mis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta fi triq ir-Repubblika. Mal-wasta tagħhom fi Pjazza San George is-soldati kienu spezzjonati mill-President ta' Malta u ndaq l-innu nazzjonali. Ma naqasx li fl-aħħar ta' ċerimonja kif saret tradizzjoni numru ta' tfal marru fi Pjazza San George jiġbru l-iskratax wara li kienu sparati 3 tiri mis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta magħrufa bħala l-Fire of Joy.